Għaddew is-snin mindu l-Partit Nazzjonalista beda jappella lill-Gvern sabiex jieħu azzjoni dwar l-istat diżastruż li l-Isptar Monte Carmeli jinsab fih. Iżda sa issa l-ebda amministrazzjoni la dik ta' Muscat u lanqas dik preżenti ta' Roberta Bela ma ħadet azzjoni. B'riżultat li dan l-isptar baqa' abbandonat. Skont ċifri mogħtija fil-Parlament għal mistoqsijiet parlamentari lill-Ministru Chris Fern intqal li s-suwiċidju fiż-żgħażagħ ta' inqas minn 25 sena żdied b'5 darbiet. Iċ-ċifri juru wkoll li fejn qabel kważi ma kienx ikun hemm każijiet ta' suwiċidji fost nies ta' aktar minn 75 sena, in-numri fl-aħħar sentejn żdiedu wkoll b'4 darbiet. Id-Deputat Nazzjonalista jinvassal nosqar mal-Gazzetta tal-Mument illi nuqqas ta' investiment, l-istigma u nuqqas ta' rfin u edukazzjoni qed iwasslu biex pazjenti li jkunu għaddejjin minn kriżi fis-saħħa mentali ma jfittxux l-għajnuna u jkun hemm każijiet regolari ta' suwiċidju. Id-Deputat Nazzjonalista fakkar kif f'dawn l-aħħar snin smajna kemm il-darba li isiru xogħlijiet f'dan l-isptar u li se jinfetaħ sptar ġdid tal-kura u kuta tas-saħħa mentali iżda kollox baqa' fuq il-karta u fil-verità sar ftit li xejn. Jinvassal enfasizza l-importanza li hemm bżonn immedjatament li ninvestu biex xieraq u b'finanzjar kif suppost. Mistoqsi dwar mediċini ġodda jinvassal qal li hemm diversi tobba u professjonisti li qegħdin jitkellmu fuq il-fatt li llum jeżistu ħafna mediċini ġodda moderni u avvanzati li jwasslu għal trattament aħjar. Iżda minkejja diskussjonijiet u appelli fil-Parlament biex il-Gvern jinvesti fihom dawn ġew injorati. Intant l-istess intervista titfaddaw fuq l-istress li qed jaffaċċjaw diversi familji, it-traffiku, l